Id-dikjarazzjoni ta' Joe Cassar fil-Parlament dwar lotjiet li ħaminant Joe Gaffarena għada fuq fom ħafna. Dwar dan intalab jikkummenta wkoll il-Prim Ministru li f'risposta qasira iddikjara li dan huwa każ ieħor li jikxef id-double standards tal-Oppożizzjoni. Ma nafx għamel eżatt Dr. Cassar u dik inħalli għalih biex jgħid x'ħa jew maħax. Naħseb il-poplu Malti xi għandu dubju kbar dwar il-kredibilità tal-ispjegazzjonijiet li qegħdin jingħataw qegħdin jaraw id-double standards tal-Oppożizzjoni. Grazzi ħafna. Kienet il-Malta Today li nhar l-erba' żvelat li Cassar li kien irranġa laqa bejn Gaffarena u l-kap nazzjonalista Simon Busuttil ħa karozza mingħand Joe Gaffarena u maħallas tagħha biex imbagħad dejjem skont dak li ddikjara Cassar tal-ekwivalenti tal-valur f'donazzjoni lil Partit Nazzjonalista. Fil-Parlament imbagħad sar magħruf li Cassar gawda wkoll minn sistema tas-sigurtà d-dar tiegħu quddiem każi fejn ħareġ li kiser il-kodiċi tal-etika darbtejn qal li sarlu frame-up. Dikjarazzjoni li dwarha kummenta l-editur tal-Malta Today Xavier Balzan. Joe Cassar, l-ewwel nett fl-opinjoni tiegħi għamela pjuttost ġifieri inkredibilment dawwar kollox ġo frame-up. Ġifieri id-daħka ċ-ċajta tas-sena di tal-frame-up u kif ukoll li għandu bżonn is-sigurtà. Jena naħseb jekk hawn bżonn xi sigurtà naħseb huma l-ġurnalisti li jiktbu fuq l-islejjer, mhux il-politiċi li jgħixu u jieklu ma' nies li fl-opinjoni tiegħi m'għandhomx jitħalltu mal-politika. Xavier Balzan irrimarka kif il-każ qajjem bosta mistoqsijiet fosthom għalfejn id-deputat nazzjonalista Joe Cassar żamm kollox mistur dan iż-żmien kollu. Jiena naħseb li hemm problema serja ta' kredibilità. Kien economical with the truth kif jgħidu l-Ingliżi, kien ekonomiku ma qalx il-verità kollha. Jargumenta wkoll li l-każ se jkompli jiżvolġi sakemm il-poplu jkun jaf il-verità kollha. U mhux hekk biss, issa tidha wara li karozza li jirċieva f'April tas-sena 2012 ma ħallas għaliha, rrid iħallas għaliha, u mbagħad Alla jbierek fi frar 2013 ta' donazzjoni ta' €1000 lill-Partit Nazzjonalista. L-editur tal-Malta Today fisser kif dan il-każ l-Oppożizzjoni ma tistax tippreżenta lilha nnifisha bħala waħda li nbidlet. L-Oppożizzjoni ma tistax f'daqqa waħda tippretendi lilha nnifisha li hija l-verġni. U tista' titkellem mingħajr ma ħares lejn dak li ġara mhux 20-40 sena ilu, aħna mhux qed titkellmu fuq 20, fuq 30, fuq 40, 50 sena ilu, fuq 3 snin ilu.